tifel zara fil-ġerra tul il-modija fil-widin konti mur nindokra l-merħla jew biex indajjar il-ħamil ma missiri mur naħdem l-elin nisran saqi nafsat konti żmien u għal-kem kbir tal-limt l-iskola għad nisen ninsħad minn min Għana ħelu bħal trasfur joħroġ mill-qalta kampanjon vers inċir bħal-isbaħ fjuri jikber fil-qalta kampanjon xraq lil-maġiri tal-oljiet taċċeċ tiżreċ fil-snewwiet fejn l-imbit u l-ebni ma dawk in-nies ħulin titrabba l-qalta kampanjon Kont emigrajt minn dan pajjiżi biex l-art welidi qatt ma nsej Din Malta tagħna nħossni kburi għax hemm twelidtex tu trabbej nies bħal tad-deb u kollhom ħlewwa li nibqa' nossa kemm nintem nies medin bix-xogħol u sewwa li ma ssibx bħalhom taħt ix-xemx Għana ħelu bħal trasfur joħroġ mill-qalta kampanjon vers inċir bħal-isbaħ fjur jikber fil-qalta kampanjon xraq lil-maġiri tal-oljiet taċ-xemx tiżreċ fil-snewwiet fejn l-imbit u l-ebni ma dawk in-nies ħulin titrabba l-qalta kampanjon Għana ħelu bħal trasfur joħroġ mill-qalta kampanjon vers inċir bħal-isbaħ fjur jikber fil-qalta kampanjon xraq lil-maġiri tal-oljiet taċ-xemx tiżreċ fil-snewwiet fejn l-imbit u l-ebni ma dawk in-nies ħulin titrabba l-qalta kampanjon Grazzi.